kien fis-26 ta' Diċembru tal-1984 li xi persuna jew persuni poġġew bomba taħt it-taraġġ tal-każin tal-Partit Nazzjonalista f'San Ġiljan. Pawlu Cremona li kien il-każin dakinhar induna bil-bomba b'kuraġġ kbir ħariġew ramija fuq il-blat fejn hemm esplodiet. Fil-Knisja ta' San Ġiljan l-erba fil-għaxija ġiet iċċelebrata qudiesa f'memorja ta' Pawlu Cremona, fejn għalija kien hemm preżenti l-familja Cremona, is-Sindku ta' San Ġiljan Guido Dalli, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-President tal-Kumitat Sessjonali ta' San Ġiljan Stefania Pirotta, kif ukoll nies oħrajn li kienu preżenti fil-każin dakinhar li tpoġġiet il-bomba. Net News tkellem ma' Francis Zammik Dimek u staqsejnieh eżatt tal-fejn baqa' stampat f'moħħu dak kollu li ġara dakinhar. Ma nistax ma niftakarix kemm għax kienet okkażjoni marbuta mal-presidenza tiegħi tal-Moviment Żgħażagħ, imma kemm anki mill-lat ta' x'ġara dakinhar, tal-biża' li tibqa' tħoss, it-trauma li tibqa' tħoss, li tibqa' tiftakar anki l-pulizija ma jinvestigawx bis-serjetà. Fil-fatt kienu spiċċaw arrestaw lil min salvanna ħajjitna, flok marru jippruvaw ifittxu lil min qiegħed dik il-bomba. Iva, 34 sena ilu. Tkellimna wkoll ma' Warren Cremona, iben Pawlu Cremona, fejn qalilna x'jiftakar minn dan l-episodju. Li niftakar jien ma kontx hemmhekk, però f'nofs tal-lejl kienu ġew niftakar Guido De Marco u Edfen Kadami, ċensu ta' Boni u Luz Galja d-dar, il-belt, biex jinformawna li missieri kien eroj. Però għalija kien superhero. Preżenti wkoll kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, fejn tkellem dwar l-importanza li għandu jibqa' jagħti l-Partit Nazzjonalista lil dan il-jum. Bħala Partit Nazzjonalista nagħmlu sew li nirrikonoxxu dal-ġest, nagħmlu qudiesa, nagħmlu bibita u mbagħad, imma mhux għall-bibita, imma iżjed biex infakru dal-ġest nobli li xi ħadd issogra ħajtu għal xi ħadd ieħor. F'bibita li saret wara l-qudies tkellimna ma' Lino Xkembri li dak iż-żmien kellu l-bar tal-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' San Ġiljan. B'qalbu maqsuma għalilna x'ġara dakinhar. Illum għandi 88. Imma bqajt kull sena nirringrazzja l-Alla. Fl-aħħar tal-bibita tkellem ukoll in-neputi ta' Pawlu Cremona fejn xtaqt jagħti messaġġ minkejja li ma jiftakarx lil nannuh. Jiena nieħu pjaċir li nara ħafna nies jafuh. U li kien raġel tajjeb ħafna.